Jien riżolut ħafna li ma nħalli lil ħadd jinqeda bil-gvern biex jistanaqu u jħammeċ lilna. Sar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku l-ħadd filgħodu fuq One Radio. Dan fil-kuntest tal-kontroversja ta' Triq Żekka fil-Belt Valletta. Din hija xi ħaġa li għalija tkun inaċċettabbli għalija li b'xi mod jew ieħor inħallu min jipprova jinqeda bil-gvern biex jistana'u u jħammeċ lilna. Hawnhekk fakkar fil-liġi tal-whistleblower li tapplika għal kulħadd. Appella biex kull min għandu xi tip ta' informazzjoni jersa' il qudiem sabiex ikunu magħrufa il-fatti. Nappella x'inċert li hawn illi dawk kollha jista' jkollhom informazzjoni fuq dal-każ imma anke fuq każijiet oħra li għandhom x'jaqsmu mad-Dipartiment tal-Artijiet ġraw meta ġraw biex jiġu l-qudiem. Tkun xi tkun il-perjodu taħt investigazzjoni, aħna nagħtuha kull tip ta' importanza dell-informazzjoni u nagħtu lil whistleblower il-protezzjoni kollha. Il-Prim Ministru fakkar kif din il-ġimgħa ordna li ssir investigazzjoni li eventwalment se tiġi pubblikata. Se naslu għal verità u fl-investigazzjonijiet jinċert li l-awtoritajiet ħajsibu l-għajnuna u we will leave no stone unturned. Il-Prim Ministru innota dak li qal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi, jiġifieri li jekk jitwaqqaf dan id-deal din il-ħaġa tkun bla preċedent. Joseph Muscat qal li dan kollu juri li dan il-gvern jagħmel l-affarijiet b'mod differenti. Għaliex fil-waqt li snin oħra kien ikun hemm ħafna kliem dwar affarijiet li setgħu saru f'dipartimenti bħal huma l-lenzu qatt ma sar xejn. Dan il-gvern qed jgħid jekk instab illi hemm xi ħaġa ħażina li saret xi ħaġa ħażina, aħna nbidlu l-affarijiet u nirtiraw dak kollu illi sar. Irrimarka wkoll li l-bżonn li l-affarijiet ikunu magħrufa f'kuntest. Kuntest mhux biss ta' ħaġa waħda li ġrat illum, imma x'kien qed jiġri f'dawn is-snin kollha. Taħt iż-żewġ amministrazzjonijiet ma jippurtanix taħt liema gvern. Imma li nkunu ċerti li l-affarijiet f'dipartiment bħal huwa il-lens kif kienu qegħdin jisiru qabel, kif huma qegħdin jisiru issa. Intant il-messaġġ tal-Prim Ministru kien wieħed u ċar. Jien din hija il-punti. Aħna nimxu brida tajba u nistennew li ħadd ieħor ukoll jimxi brida tajba.